U l-garax, bdilni studio, kien vera cool, ma literally bought paint, pinġejt Beatrix fuq il-bib u dak kien il-bidu. Umbat l-first opportunity ta' fashion show kienet ġiet ħabib tagħna Joseph Fountain, dak iż-żmien kien jaħdem Londra wkoll fil-fashion u ġew bl-idea isma' ejja nagħmlu fashion show, nagħmluh flimkien. Karina kienet involuta wkoll u Jisu Charles, jien, Karina, Joe u krejna l-ewwel fashion show li tista' tgħid tagħna. It was a collaboration imma mista minn hemmhekk ħadna hey, this is xi ħaġa cool, nista' nkomplu. U reazzjoni? Kienet laqat naħseb tajjeb, kienna sala mimlija, kienet l-Università, sala tal-Università, l-Belt. Għamilna kollezzjoni tal-irġiel ukoll li mbagħad Desmond tal-Exit kien bieħhom fil-ħanut tiegħu. U jien kont wieħed minn modelli. Ta' dak il-show, dan huwa dak il-show famuż ġifieri. Desmond kien ġieħu hawnhekk fuq il-podcast Junior B. U kumul beda speċa jispjegali u minnaħa tal-mużika dan il-moment l-istess kif qed int, eċitanti fejn fil-mużika essenzjalment ma tantx kien hemm, kulturalment ma tantx kien hemm, u allura kien hemm din l-enerġija ta' ħafna potenzjal u ħafna mħuħ jinteraġixxu ma' xulxin. U intom kellkom ukoll xtaqsmu minn għalija fid-dizin tal-ħanut tiegħu le ta' l-ewwel ħanut ta' Exit konna ddiżinjani ħafna u anke l-ewwel logo ta' Desmond konna close ħafna dak iż-żmien. Desmond kien neighbor tagħna, kien joqgħod faċċata, ommu kienet faċċata tal-fejn konna l-studio aħna. So, jisu mill-bidu, jien mbagħad ħdimt ma' Desmond ukoll f'Exit. So dejjem kien hemm dik il-collaboration. Ma jived ngħidu dak iż-żmien kienet il-bidu ta' kollox ġdid, kollox eċitanti. Sewa, u għamiltu l-ewwel fashion show. Issa, f'dan il-punt għadkom nix, però. Sens xorta huwa jesab culture li kienet taf dwarkom fil-verità u nimmaġna li l-udjenza li kien hemm fis-sala kienu nies li probabbli jew diġà xtraw minn għandkom jew. Kien hemm ovvjament kellna dil xena ta' nies li konna nagħmluha magħhom, nies interessati f'dik id-dinja, kif qed ngħidu l-xena ta' nies bħal Desmond. Intom kontu dak iż-żmien kontu tarawkom bħala stilisti għal dik il-kultura? Mbagħad isa bil-mod għax ngħidlek dik l-ewwel waħda kienet collaboration, anke idejat ta' Joe dak iż-żmien, ma kienx just aħna jien u Charles li krejjejna dik il-ħaġa, kienet sinerġija ta' kollha flimkien. Ma mbagħad minn hemmhekk ma li kieku kollok tgħid li meta kont naħseb f'Beatrix kont nara bħala ditta illi n-nies li jixtru minn għandha jew li jixtru jilbsuha huma min kienu dawn in-nies. Taħlita, kienu naħseb it was quite young, ma fl-istessin ukoll bdejna nattrataw klijenti nhar iktar serja għat-tiġijiet. So kienet jisa mixture ta' tfajliet li jisibu jridu l-affarijiet cool biex joħorġu bijom, imma mbagħad l-istess tfajliet ukoll kienu jiġu. La darba jgħabbu mill-klabb għandhom bżonn jiżżewġu jixtru l-libsa. Mistednin għal xi kienu jiġu għandna wkoll. So bil-mod bdejna nibda kif tgħid. Jinbena qisu katalgu dejjem naqra iktar wiesa'. Sewa. Mela, mbagħad għamiltu dan il-fashion show li intlaqa sew, qed tgħid kellek sara mimlija. F'dan il-punt inti kont diġà determinat li dan ħajkun it-traġett ta' ħajtek? Le ta'. Aħna dil ħaġa kien dejjem kienet jita vera organiku, ma kienx hemm naħseb minn dak il-moment li għadnu, issa dawk huma l-goals tagħna, aħna hemmhekk dejjem qisu ħaġa. ħanejja bl-Ingliż, one thing led to another, always. Mela, tlaqna?